Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Gianni u Francesca Vella. Ejjew nitolbu edin namlu l-Quddisa tal-Verġni Mqazza Marija. Ejjew nitolbu għallum il-ġurnata tas-Sibt, il-ġurnata li fija għandha tħejjina għall-laqgħa tagħna tal-ħadd mal-Mulej Ġesu. Ejjew nitolbu l-Omna Marija tenna fil-inkomplu nisimgħu u nilqgħu il-kelma ta' bina. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Warrab minn qudiem għajnejk Mulej il-ħtijiet tal-popli tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk b'dak li nagħmlu aħna insalvaw għat-talb ta' ommi bnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ħari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil-Korintin. Ħuti l-imħabba ta' Kristu iġġielna naħsbu dan li wieħed miet għal kulħadd, mela kulħadd miet. U miet għal kulħadd biex dawk li jgħixu ma jgħixux għalihom infushom imma għal dak li miet u rxoxta għalihom. Għalhekk aħna ma narfu lil ħadd skont il-ġisem. Jekk arafna lil Kristu skont il-ġisem, issa ma narfuhx aktar hekk. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu isir ħolkien ġdid, il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Kollox ġej minn Alla li ħabbibna miegħu innifsu permezz ta' Kristu u tagħna il-Ministeru ta' din il-ħbiberija tal-bnedmin ma' Alla. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu bla ma qagħad iżomm il-kont ta' dnubietom u fdanna il-Ministeru ta' din il-ħbiberija. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu ħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġeħ Kristu. Ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien. ħanin u twajjeb il-Mulej. Birek ruħ tiegħi il-Mulej b'qalbi kollha nbierek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-Mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek flimkien. Ħanin u twajjeb il-Mulej. U li jaħfer dnubitek kollha, ifejjak il-mart tiegħek kollu, jifdil ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena flimkien. Ħanin u twajjeb il-Mulej. Ħanin u twajjeb il-Mulej idum ma jadab u kollu modrija, ma jakoċ jitlewem magħna u anqas jinkorla għal dejjem flimkien. Ħanin u twajjeb il-Mulej. Dak skemm huma ismewiet il-fuq mill-art, hekk kbira jubitu ma' min jibża minnu. Dak skemm mbiegħed il-vant mill-punent, hekk jbiegħed minna ħtijietna flimkien. Ħanin u twajjeb il-Mulej. Jekk iġobkom minnkom bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. U Alla iġbidli qalbi lejn il-preċetti tiegħek, għatini fit-jubitek il-liġi tiegħek. Alleluja.
qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: smajtu wkoll x'intqal lin-nies ta' dari, tonqos mill-weda li ħlift, imma rott lil mulej il-wedijiet li ħliftu. Imma jien ngħidilkom biex ma taħilfu xejn, u la bis-sema għax hu t-tron ta' Alla, u la bl-art għax fuqha sserraħ riġlejh, u lanqas b'Ġerusalemm għaliex hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. U lanqas brasek m'għandek taħlef għaliex inti janqas biss xara waħda ma għandek ħila tagħmilha bajda jew sewda. Mela ħajkun id-diskors tagħkom iva iva, le le, kull ma hu iżjed minn hekk ikun ġej mill-ħażin. Il-kelma tal-mulej. Hekk f'dawn l-aħħar jiem matul din il-ġimgħa, il-Vanġelu Ġesu dejjem qiegħed jagħtina parir ta' kif jien nista' ngħix fil-paċi. U llum qed jgħidilna mod ta' kif aħna nikbru fir-relazzjoni tagħna ma' xulxin. Qed jgħidilna m'hemmx għalfejn toqgħodu taħilfu. Il-Lut kellhom użanza jaħilfu b'Ġerusalemm. Ġerusalemm kienet id-dar, il-belt ta' Alla. U Ġesu qed jgħidilna għejxu fil-verità. L-iva tiegħek ikun iva u l-le tiegħek ikun le. Mhux jinbidlu u jimmeċċek u jien għamiltek u int għamiltek. Araw, joħolqu meta aħna ma ngħixux fil-verità qed inkisser ir-relazzjoni ta' bejnietna u qiegħed ukoll nitlef il-paċi ta' qalbi. U għalhekk il-mulej jgħidilna ħajkun mela d-diskors tagħkom iva iva, le le. Ħafna drabi noqogħdu nilagħbu bil-kliem għax nibża mill-verità, għax nibża nistqar il-verità, għax min jaf x'se jgħidu. Ma meta inti raġuna hekk x'qed tgħid, qed taħseb għal wiċċek mhux għal dak li jrid il-mulej. Kif jgħid il-Malti, tibża li titlef wiċċek. Ejjew hekk nitolbuh bil-kelmiet tas-salb imbagħad dalgħodu. Ħanin u twajjeb il-mulej. X'irrid iżjed. Għax hekk minna ħanaraf li verament jien mhux dejjem qed iva u l-iva tiegħi mhux dejjem kien iva u l-le tiegħi mhux dejjem kien le tiegħi. Mill-banda l-oħra għandi niftakar li ħanin u twajjeb il-mulej miegħi. L-imħabba ta' Alla qatt ma ħadd titlaqna. Jien min jien għamil ċamilt. Il-ħnina tal-mulej hija dejjem ikbar mill-istess dunub tiegħi. Ħaġa waħda biss hemm bżonn li jien nersaq qudiemu u ngħidlu mulej, iva, jien għadnibt, jien għamilt ħażin, jien gdibt, jien ma kont sinċir. Imma naf li l-ħnina tiegħek għalija hija ħnina infinita. U għalhekk nitolbok aħfirli. Dan huwa s-sagrament tal-qrar. Is-sagrament tal-qrar mhuwiex li jiena mmur sempliċement ngħid il-lista ta' drubiet. Dik hija aktar importanti għalina biex jien nittebaħ fejn qiegħed niżbalja. Is-sagrament tal-qrar ifisser nersaq quddiem il-mulej bil-feriti tiegħi, bil-ġrieħi tiegħi ta' qalbi, ġrieħi li jagħmilhom li jiddnu. Nersaq quddiemu u ngħidlu kun int it-tabib ta' ruħi. Fejjaqni bl-ingwent tal-maħfra u l-ħniena tiegħek.
Alla tagħna u Alla li jżomm kelmtu u l-ħnina tiegħu hija kbira mal-poplu tiegħu. Jitolbu għal Papa l-isfijiet saċerdoti sabiex ixandru lil Kristu bħala it-triq, il-verità u l-ħajja. Nitolbu għal popli kollha, għas-setanin tal-art, waqt li d-dinja qiegħda mdennla fi gwerra, nitolbu sabiex jintlaħaq ftehim, ma jkomplux jifirxu gwerer li bijom ibati il-bniedem. Nitolbu għal vitmi tad-dnub tal-gideb. Min jaf kemm persuni minħabba gideb ta' oħrajn batew jew qed ibatu. Jitolbu għalihom biex isibu fi Kristu il-verità sħiħa li teħlishom. Nitolbu għalina il-kol hawnhekk miġburin biex fil-waqt li nagħmlu esperjenza tal-ħnina u l-imħabba tiegħu aħna wkoll nkunu xhieda u xandara ta' imħabbtu. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, kompli mulej ixħet il-ħarsa tiegħek ta' mħabba u ħnina fuq il-familji tagħna, fuq il-morda tagħna u dak kollha li jduru bihom, kif ukoll l-emigranti eżies tagħna. Nitolbu fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna isma' nitolbuk it-talba tagħna u għatina li nkunu dejjem fidili għal dak li għallimna ibnek il-għażiż. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħutej biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw bil-qima it-tifkira ta' ibnek. Atina il-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, aħna stess inkunu offerta safja li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Infaħruk, inberkuk, inxandru il-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet lill-liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifslet il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja id-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Siedna. Bih faħruk il-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, flimkien ma tagħhom il-koll ferħana jfaħruk is-smewiet u s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien magħhom ilqa' nitolbuk it-tifkir tagħna waqt li jintennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet.
Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajħ bati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawm tiegħek. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun 14, l-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej, aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-om qaddisa ta' ibnek, inti tajtna sehem il-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni bi Kristus jedna. Hekk nixtieq infakkarkom li llum fil-4:30 l-isqof sejjer jagħmel l-qudiesa li fija jsir id-berik tat trabi fil-ġuf. Għalhekk nistiednu lil dawk kollha li qegħdin jistennew xi tarbija biex jidu għal din iċ-ċelebrazzjoni li fija jsir id-berik tat trabi. Jew għalhekk nofru dawn it-tliet avamarijiet għal dawn il-familji li qegħdin jistennew tarbija, kif ukoll għal dawk il-koppji li jixtiequ li jkollhom tarbija. Slejma għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost id-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slejma għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost id-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.